Milleti tajjeb lilkom kolla li qegħdin isseguna minn ġewwa djarkom u issa sirna parti anki aħna mill-familja tagħkom. Kemm hi sabiħa dik il-ħaġa, mhux veru? Ħafna. B'dawn il-vuċijiet anġeliċi li għadna kismajna. Ħajkonna ċans niltaqgħu magħhom ukoll proprju minn hawn ftit tal-minuti oħra, però naħseb qed tiddunaw it-telespettaturi li llum il-dress code totalment differenti. Ara ġġaltuni nilbes ta' bil-headdress. Jekk parti mill-Christmas. Aħna rigali fuq ir-raħsek ma'. Imma anke l-istil tal-programm illum inbidel daqsxejn żgħira llum literalment qisna għandna open house ħabba li ma nistax nagħmluha daqshekk ħabba l-pandemija. L-istudio tagħna sar open house u minn ħin għal ieħor ħajkollna xi mistednin jiġu hawnhekk għalna minn spajdaqa. Ħafna mistednin. Parlata ħafna mistednin.
unżommu l-om kumpanija għal dawn is-sija l-ġejjin. Ekku, l-ħelu ma naqas, għandna ħafna goodies. Xogħol. Li għamil, li mhux kollha xogħli. Issa xogħli nikolhom wara. Jiena l-coconut balls u għandi l-Christmas log ma mhux qiegħed hawnhekk. Sera fuq tajt tajda, eh? Aħna rridu naraw biex nemmnu. Issa titidduq mhux tara, titidduq. Titidduq fejtfa, l-ikel titidduq. U fil-fatt aħna bdejna b'dawk il-vuċijiet Angelinxi u fil-fatt qegħdin magħna Pamela, Glenn. U Angela, grazie ħafna tal-qegħdin magħna, kif intom? Mirid tajjeb lilkom u lkoll minn qed isegwina wkoll. Lilkom ukoll, grazzi talli sibtu l-ħin tiġu hawnhekk ukoll. Pjaċir tanzunett tersa qrib. Intom naf li taħdmu ħafna flimkien, però din kienet l-ewwel kollaborazzjoni tagħkom it-tlieta u se kanzunetta. Ħaġa oriġinali. Oriġinali bil-Malti. Għajdulna, għajdulna. Kanzunetta bil-Malti, tajjeb. Kienet ħabba l-pandemija, mektuba kompożizzjoni ta' Pam. U l-lirika ta' Pam u Angela. Kienet esperimentek li għamilna dejjem xtaqna nagħmlu xi ħaġa u dejjem nista' nipposponu thanks to COVID times fil-verità. Tixxaqqa f'moxta kif jgħidu. Kanna l-ħin is-soltu taf kif tgħid isma' nagħmlu kanzunetta u nibdew u mbagħad nifqu għax nqraw affarijiet oħra. U dik qed issa qedna issa ċ-ċans nagħmluha. Jiġu l-pandemija għenet ħajġa ħaġa tajba wkoll. Konna niftakar konna funeral ux, konna funeral, rinkantaw flimkien, għax ovvjament nagħmlu ħafna xogħlijietek flimkien, u konna qed inġu kafetirja u Pam qalt lilna isma' hija issa tagħha ċans nagħmlu kanzunetta u l-ewwel bdejna naħsbu fuq cover. U mbagħad qisna bdejna ngħidu bl-enerġija li aħna twal cover song għax nagħmlu xi ħaġa oriġinali. U bdiet minn hemmhekk. Tabi ngħidu din il-produzzjoni nħadmet ġew Wicked and Loud Studios u x'hekk fil-waqt il-video li rajna proprju fil-bidu tal-programm inħadem minn Victor Abela b'direzzjoni ta' Chantal Fenech ġewwa ir-Russian Chapel li tinsab fil-ġonna ta' San Anton. Ta' minn kienet l-idea li tmorru hemmhekk. Jisna koll bdejn nitkellmu Glenn mbagħad xogħol l-ewwel semma lilna fuq il-kreazzjoni tas-song, ma mbagħad Glenn jisum meta jkollok ħafna biċċiet u ma tafx ħadd tagħmel bihom, mbagħad iwaħħal il-proġett u jagħmlu sħiħ. Dan huwa sabiħ ta' saqrib kollha jekk tippermettu li ngħid. Il-livelli kollha li fiha, ġifieri mhux kemm hemm song u mużika imma mill-vuċijiet, qed nitkellmu hemm seba' vuċijiet għaddejjin harmony. Fil-bidu iva, fil-bidu. L-estetika tagħha ġifieri Wa pakket komplut, ġifieri naħseb. Feminism, vera tajt song waħda, imma hemm ħafna enerġija u ħafna xogħol. Ġifieri mbagħad xin fl-aħħar tara song li qisu kważi m'hemmx effett. Għax ikun hemm ħafna effett. Le, ma tinduna, meta tara produzzjoni. Għax l-affarijiet jimxu mbagħad fl-aħħar jidhru tajbin, I mean, aħna lina tajjeb ħafna. Imma ġifieri mbagħad tara l-prodott finali għax ikun hemm ħafna ħidma. U kif qed kont qed ngħid, Glenn nagħmel ħafna xogħol fuq loġistika u kif ħan iffilmjaw u min ħan ikun tagħtjaw u n-nies li għenuna. U mbagħad fl-aħħar wasal għall-konklużjoni ta' xi tlieta jew erba' chapels u beda jibgħat ilna r-ritratti u hekk u ma tażilna r-Russian Chapel anke thanks il-President u l-istaff kollha tal-President illi vera laqgħuna tajjeb hemmhekk u qalulna speċi you're more than welcome. U naħseb l-atmosfera u kollha spinġut kellkom. Għenet ħafna anke għal-viżwal tal-video. Il-messaġġ tal-kanzunetta x'messaġġ ridt twaslu biha? Il-messaġġ u ovvjament aħna it-tlieta aħna għaddejna minn din is-sena bl-istess mod bħal ħafna min-nies, it-tlieta aħna naħdmu full-time fil-mużika, so kienet challenge ovvjament għax ix-xogħol tagħna waqaf, familz minn kompletament u bil-mod il-mod issa qed nagħmlu xi ftit xogħol. Però xorta dik il-fjamma tal-mużika u t-tama l-sena aħjar u dan iż-żmien il-żmien speċjali xi ġib xofina xorta xtaqna waslux b'xi mod lin-nies. So il-kliem jisu ġi relatat kemm din is-sena u kemm għal kull miliet għax wara kollox kull sena jeda xej ta' challenge għal ħafna min-nies. So dan iż-żmien tista' nibqgħu nismawha sena wara sena u nerġgħu nirrepetu l-istess diskors u ngħidu din is-sena tlifnieh is-sens tal-miliet u nerġgħu nkunu iktar focused u naraw eżatti x'inhu s-sens tiegħu. Kanzunetta ta' tagħha għaliex kif qed tajjeb inti, forsi din is-sena kienet iktar partikolari għax jisu kollha kemm aħna għaddejna mill-istess burraxka, imma fil-verità kull bniedem ikun qed jiġġieled il-ġlieda tiegħu matul is-sena. Jiġifieri di darba forsi iktar hawn empatija bejnietna l-koll għax kulħadd
b'ximot jew ieħor ħass it-toqgħod ta' din is-sena mhux hekk. Pamela taf insegwik ħafna u nammirak ħafna biex anke jekk isegwu l-post li tagħmel tippromowti ħafna talent Malti u dik tara kantant tibbuża ħafna. Meta tkun qed taħmu xi ħaġa hekk bejniethom. Tamlu għaf darba jow tkun iktar perfezzjonista. Il-ħarsa tgħid kollox fam. Għaliex għandha l-kollegi tagħha l-persas li ma tajbin. Persas li ma tajbin ħafna. Dejja nitkellem fuq innifis fuq din ħaġa, ma jiena persuna Perfezzjonist. Ħafna. Kemm naf bħalek jien. Jiena proprjament mhux ma nikkuntenta għadd xikultant nasal f'estrem illi ħażin ukoll, illi xorta rid nibqa' nara kif ħar improvja u hekk. Imma mbagħad pereżempju din is-song, il-fatt li kont ħanamilha ma' daw it-tnejn minn nies li huma għalli huma familja. Law qed naf kemm aħna naqblu, kemm karatterjalment, vokalment, mużikalment, nħobbu l-istess affarijiet. Jekk ħankantaw dejjem bit-tripart harmony u naraw kif ħansibu l-armonija, nħobbu eżatt l-istess affarijiet. Kont naf illi ħafna affarijiet ħajġu faċli għax għandi lilhom. U fil-fatt l-ewwel demo li battilhom il-chorus u battilhom bil-harmony żien, għattilhom isma' x'tanz biex ħaġa hekk u daw. Vera tajjeb, vera tajjeb, bdejt ngħidilhom tgħidulix vera tajjeb. Tgħidulix vera tajjeb, għajdu li xirid nirra. Ranġa. U da vedere, le tajjeb, le tajjeb, le tajjeb, le vera tajjeb. Intom, t-ċajta u ek. Insomma, u mbatt minn ħagġa l-oħra, però kien hemm ħafna xogħol fl-armonija, ovvjament fil-produzzjoni, ġifieri għamilna ħafna ġranet naħdmu fuq il-produzzjoni u l-istrumenti u x'ħajn stema l-aktar u hekk mbagħad recording u mbagħad il-video, ġifieri hemm ħafna xogħol, ħafna ħin, ħafna enerġija u ma ħafna mħabba wkoll. Meta tħobb xi ħaġa, bħal meta tħobb niedem, tagħti kollox għalih, il-mużika aħna nħobbuha ħafna. Ħabba ta' spessa true song, ġifieri. Grazzi. Thank you, thank you għal tagħna u tal-ispettaturi tagħna. Fl-istedina u nawguraw il-milti tajjeb lilkom u semmija tal-ispettaturi. Lulkom ukoll grazzi. Sena tajba wkoll, nisperaw li tkun aħjar minn din. Naf li f'xi ħin irid nagħdulhom ukoll għandna rigali grazzi għal Delicata Winemaker li għandna xi ħaġa wkoll żgħira lilkom nawguralkom il-festa tajba aħna minn hawnhekk ħammu rigal. Rebbieħ tal-kompetizzjoni ta' selfie, għax aħna nħeddu ħafna selfies hawnhekk. U nġellu li t-telespetturi jieħdu selfies u koll. Jimma ħobbom ġi selfies. Jirna li tiġib li stik. Mela. Ma bisaħa taħan bat. Mela. Bat indaħal il-kulħa. Jinti għaj imbilt. U rebbieħ tal-kompetizjoni ta' ġabatta li rebbaħ il-Malti Purpose Jar. Uwa. Chris Manġon li jibatina selfies mil-bidonet. Tal-programm fil-fatt hawn xi selfies tiegħu innexxielu għandna hemm ritratt tagħna tlieta flimkien nitkellmu fuq il-ġobon u inti tidher li ħa taqbad. Imma ħadinna ritratt anke tar-rigali kien se jibaħ dara jiġifieri. Aħna mparlaw għax meta nsibu xi ngħidu. Dak meta kien hemm. Imma aħna rnilu biex ikunu kreattivi u kien kreattivi ġifieri. Fil-fatt tara ġab il-veri ħa tipprova tnaqqar il-ġobon. Eħe, kixifni. Chris, proset kixifni, eh? Awguri Chris, jalla tgawdi dan il-rigali li sentuk aħna wkoll. Nifqa waqfa ta' reklami? Ibqa' magħna.